għalkom għal program jħor Low Kelenkin insellem l-kom il-telespettaturi ta' Xejk għadijem tkun għedin s-segu kuħ dan il-program ta' kuġima u f-din s-sija ser nintaqaw ma' zoċ artisti uħra. Kif għedin taraw ma' ġembi għandi miħaj l-tanur Aldo Busuttil? Kif inti? Mux ħazin, torrej? Grazie tal-istadina? Għetnu mu fiexir li għajt l-istadina li għamitlek? Għazizajra, naħseb program bħaldaw jienu talent Malti lokali jkompli jiena ta' spazju u naħseb li hija xi ħaġa li għandha tiġi rrappreżentata anke f'stazzjonijiet oħra. Nippruvaw kemm jista' jkun nsemmaw leħen. M'għandix ingħajk fuq Xejk TV ħanejtek. Iva vera. Indaqshekk it-talent Malti ta' ħafna importanza f'dan l-istazzjoni. Kellhom bżonn stazzjonijiet oħra jgħidu stess eżempju tagħkom. L-istess opinjoni tiegħek ukoll jiena. Mela. Aldo Busuttil ilek għal dawn l-aħħar snin ukoll fix-xena mużikali xi ħaġa. Laq tisu xi 10 snin bew. 10 snin. Jgħaddi żmi. Jgħaddi jgħaddi. Kont involut ukoll f'ċertu snin fil-Malta Song for Europe ukoll. Dak kien perjodu li ejja ngħidu hekk ta' il-pubbliċità iktar tal-massa ngħidu lu aħna. Ħafna drabi kunu ħafna kantanti oħra, anki fil-qasam tiegħi klassiku li forsi ma narawhomx festivals, ma narawhomx. U però nista' naċċertak illi hawn ħafna talent mill-qasam klassiku li qed joħroġ bil-mod il-mod illi u bata' hu ieħor ukoll talent ieħor li jibqa' moħbi wkoll ġieli. Forsi jsegwhom biss dawk in-nies li morru recitals, li morru teatru Manuel, li morru teatri oħra madwar Malta li ħafna darbi ma jersqu lek xlejn it-television. Ja ħasra li ċertu attivitajiet li jisiru wkoll f'teatru Manuel. Per eżempju anki naf jekk tara l-Malta Music Awards ma tarax premju għall aħjar kantant klassiku fil-qasam lokali. Ġifieri ja dal-qasam għalkemm hemm ħafna żgħażagħ li qed jmorru jistudjaw barra. Jagħtu kunċerti barra u Malta, però m'hemmx recognition, m'hemmx anki kappa fejn huma jistgħu fit-televiżjoni Maltin jingħataw ċans. Forsi anki għax il-medium qed tibta' mużika li kantaw mhix forsi daqshekk popolari daqshekk huwa l-pop u l-kummerċjali. Però naħseb illi jekk wieħed jingħata mqarra spazju żgħir, naħseb illi hemm ħafna fejn wieħed il-pubbliku jitgħallem. Jekk il-medja ma ġibx il-mużika klassika fit-television, ħatmu ħajati daqshekk għażesa kemm inti min jgħeddek vera ma tħobbix. I naħseb irid ikun hawn programm ta' edukazzjoni li għandu jibda mill-medja. Għax il-medja hija dik li teduka n-nies jew dik li tindottrin għan-nies ukoll ġieli. Lum il-ġurnata l-aħbar fil-gazzetti fit-television saret skont l-aġenda ta' min imexxi t-television. U allura wieħed tiġi edukat li dak li tara fit-television hix jekk aħbarijiet, hix jekk mużika, hija dik skont l-aġenda tal-istazzjoni jew tal-organizzazzjoni li tmexxi l-istazzjoni. Naqbel miegħek li l-istil klassiku jrid tiġi aktar. Jrid ingħata ta' promovut, pereżempju qabel naf tara l-Ingilterra għandek Classical FM. Dewa stazzjoni speċjalizzat biss fuq mużika klassika u mużika pop klassika, ġifieri għandek jagħmel opera, jagħmel mużika klassika oħra bħal mużika napolitana, mużika pop klassika bħal ta' Bocelli, Sara Brightman biex jolqot il-gosti tal-popolari wkoll. Imma jagħti ħafna spazju. Forsi pajjiż żgħir limitati ma nippreżentux li kunna forsi stazzjon ta' television hekk, però forsi anki stazzjon ta' radju jiftħu tant stazzjonijiet naf daw minn daw tar-raħa ngħidilhom jien daw il-lokali żgħar għalfejn m'għandux ikun hemm stazzjon wieħed. U x'laqtek fil-bidu tal-karriera tiegħek li tmur għal-klassiku? Hija l-vuċi jew li tiddetermina. Ħafna darba jiġu ħafna kantanti jew nies ġodda insomma minn Facebook u jgħidule nixtieq nibda nkanta fejn ħammur. U ħafna darba ngħidilhom qabel ma tmur għand teacher l-ewwel ara x'jogħġbok u x'tib ta' vuċi għandek. Ħafna drabi
jiġu fħaltejn għaliex dak li jogħġob li jogħġbok bħala mużika ma jfissirx illi ħatkun il-kanta ta' dik it-tip ta' mużika. Dak l-istil. Għax jekk inti għandek leħen klassiku operistiku, ma tistax tkanta ċertu pop. Ġifieri dik hija l-wieħed irid jara għal għex tip ta' vuċi għandu u mbagħad minn hemmhekk jibda jaħseb xi stil ħajaħdem għabbażi tal-vuċi. U fil-fatt għalhekk iddeċidejt li fil-fatt nilqa' miegħi lilek fil-programm biex hekk ukoll indaħlu l-mużika klassika f'dan il-programm ukoll. Kellna diversi bands, kantanti u rrid ukoll li nistieden lek ukoll biex nittesprimi ukoll ruħek dwar il-klassiku. Li għalija personali rrid kif qed inti ukoll jiġi promovut aktar f'pajjiżna. Mifhim li tibda mill-edukazzjoni u għax nistgħu ngħidu l-aħħar snin dawn l-aħħar naħseb mhux l-aħħar minn duħadna naħseb ir-Repubblika u da li l-klassiku qatt ma kien promovut bis-serjetà. Naħseb jien naf pereżempju għandek hemm pajjiżi bħall-Awstrija bħall-Italja li l-budget tal-pajjiż għall-kultura meta ngħidu kultura għandek il-kultura tal-popolin bħalmu għall-karnival, bħalmu għall-festi, eċetera. Dak mhux il-proprja saċ kultura. Għandek il-proprja kultura hija kultura ta' ngħidu aħna kultura iktar fina, bħalmija l-opra, bħalmija l-teatru, illi dawn jagħtu anki lill-pajjiż mhux biss ċertu status imma jagħtu turizmu ta' ċertu flus. Għalhekk investu fihom, għax it-turist li jmur jara l-opra mhuwiex dak it-turist li jiġi b'ajruplan tal-low cost u tara ħsejjeb tal-linja għall-hotel ta' two star u one star. Il-tip ta' turizmu jiġifieri l-klassiku huma turisti li jmorru lek five star superior, four star u jafqu ċertu flus. Biex mur tara opra mhux ħajħassu xi 10 euros, right? Ġifieri u ħafna drabi kolhom packaging turisti. U naħseb dan it-tip ta' turizmu qatt ma nagħta importanza. Għax il-politiċi tagħna qatt ma raw il-potenzjal u tkellem ma' ħafna politiċi, anki fuq pereżempju it-teatru tal-Belt, dak li huwa mwaqgħu issa rranġaw. U sostejt ħafna magħhom biex jippruvaw jagħmluh jew at least jiġi tal-immod li wieħed jista' jiġi funzjonabbli u li jisir marketing, però ħafna sostnew li m'hemmx marketing għal dat tip ta' turizmu, però meta mort pajjiżi naf bħall Awstrija, Vienna, issib il-gvern ta' Vienna, il-gvern tal-Awstrija, skużani, jonfoq 25% tal-budget totali, kwart tal-budget, fuq daw tip ta' affarijiet. Ovvjament mhux teatru biss, imma fuq events biex jiġibu dak tip ta' turizmu. Jiġu allokati numru ta' fondi kbar. Għaliex jaf illi ħajġibulu iktar turizmu, iktar lieħ. Għaliex meta jiġi dak tip ta' turizmu ħajħallas. Jiena f'għandek eżempju attivitajiet li huma marbuti mal-moda, mużika, arti u anki opera flimkien. Biex joqtu l-gosti ta' kulħadd. Ħatra ċertu nista' ċertu flus meta jiġu għal dawn l-affarijiet, jkun hemm parties fil-għaxija, jkun hemm moda bispettaklu. Tibda tara dawn l-affarijiet tgħid imma possibbli għandna tant talent anki fil-qasam tal-moda u tal-arti hekk ma jsirx xi ħaġa. Ġifieri hemm ħafna idejat, ma rridux nibqgħu għaddejjin bl-istess idejat tal-firework festival biss. Ok, żbieħ għax inħu pjaċir nara n-nar, imma tista' tagħmel fireworks festival mħallat ma' xi ħaġa oħra. Ma' moda, ma' mużika, imma mużika live mhux mużika tal-playback, tifhimni li fejn. Imma irid ikun hemm investiment u naħseb li u idejat ukoll ġodda. U jekk issa anki l-għandna ħajkun għal-Valletta 2018, naħseb hija tkun okkażjoni sabiħa li wieħed jagħmel xi ħaġa ta' ċertu livell. Biss anki jekk tara l-edukazzjoni b'dawn l-aħħar snin, il-music lesson ħafna drabi ma kienx ngħata importanza. U anki ċerti teachers, mhux kollha, għandhom imma uħud mit-teachers,
m'għandhom ebda idea ta' kif jarmu l-mużika, l-apprezzament tal-mużika. L-apprezzament tal-mużika ma ssirx bil-kotba. Tkun ġo fik. L-apprezzament tal-mużika tsir billi tieħu stereo fil-klassi atlis jekk vera ma tistax toħroġhom mit-tfal u semmalhom it-tip ta' mużika. U jiena minn hemm bdiet. Minn hemm bdiet. Kelli teacher f'omtu u kien iġib stereo, kien kbir dak iż-żminar. U kien isemmana biċċiet ta' Tchaikovsky, biċċiet klassi, u jfemna differenzi bejnietom u xirrid ifisser l-awtur u għalfej għamil dat tip ta' ħsejjes, eċetera, eċetera. U kien tisir interessanti għax qed tisma' u qed tispjega. Imma qed tisma' l-mużika, ma tistax tagħmel lezzjoni tal-mużika bil-paroli biss u bħafna, fimt? Jew inkella kien hemm min itina ktieb kull sena ħafna strumenti comprehension maħħa. Tpinġi l-istrument letteralment bħalma kienu jpinġu tfal tal-wan tal-year one fil-in l-spazju. Taqbad il-comprehension, tiħu il-risposti letteralment sentenza minn kull comprehension stess għastan kienet kun banali. Da ma kienneċ, di miex il-tip ta' music lesson li konna. Ovvjament dak li kun jeddixini art lesson. Laqas art lesson, għax kienet kun monotona ħafna, fimt? Sempliċement biex ta' parsi tissir xi ħaġa. U naħseb illi tittinbidel u tingħataw aktar mod, naħseb illum il-ġurnata bit-teknoloġija iktar saret faċli, u naħseb illi il-music lesson għandha tkun mhux biss sempliċement lezzjoni li mbagħad tisma' u tara mużika, ma fl-aħħar mill-aħħar toħloq xi ħaġa fl-aħħar tas-sena. Sar naraw waħda mill-operi li kollek inti. Din hija silta li kont għamilt fil-kunċert The Prayer f'Diċembru li għadda. Jisimha Ombra Majfu, għalkemm hija arja minn opera, ħafna jassoċjawha mal-Knisja għaliex daħlet fil-kultura ngħidu hekk illi titkanta jew tiġi anki b'mod strumentali fil-Knisja f'ċerti okkażjonijiet. Però hija proprjament meħuda minn opera fejn l-awtur letteralment jibda ikanta li u jitkellem ma' siġra u qed japprezza l-żbuħija tagħha. Din hija l-opera Sers, kompożizzjoni ta' Handel. U se naraw issa fuq Xejk, proprju għandna magħna lil Aldo Busuttil. Thank you.
Aldo Busuttil live fl-studio sukoll ta' Xejk kunċert li naħseb kien għall-qalbek dan. L-ewwel wieħed li kont għamilt ħajwek fuq livell lokali u anki nazzjonali ħajwek permess tal-grazzi għall-Kunsill Lokali ta' fejn noqtina tal-Fgura u anki dak il-kunċert kont ukoll kienu għajnuni biex anki insolvan l-ispejjeż tiegħu għax kunċerti bħal daw dejjem fihom spejjeż. Eħe kien jismu The Prayer l-ewwel edizzjoni li kont għellajt fl-2011 hemmhekk il-Knisja tal-Fgura. Kiedet esperjenza sabiħa titgħallem minn kunċert għall-ieħor u mbagħad tipprova li kunċerta wara tagħmlu naqra ħjar dejjem. Titgħallem b'ħafna aspetti. Kemm anki finanzjari kif inti tipprova tella kunċert b'inqas flus, kemm jista' jkun għaliex illum il-ġurnata. U anki wkoll titgħallem anki aspetti tekniċi oħra. Però naħseb illi huwa jġibli memorjis bih u xi ħaġa sabiħa li kunċert tirrekordjaha għat-televixin għax jgħaddi żmien u tara wkoll id-differenza minn sena l-oħra anki fil-vuċi, fit-teknika u anki rekordju sabiħa naħseb jien għax bħalma l-artist. Ipinġi fil-paletta jkollu l-kwadru il-kantant għandu r-recording. Bħala bħala kantant ukoll timmatura ma tiżmin ukoll. Ija, ma titara wkoll jekk inti ma tirrekordjax u ma tismax lilek innifsa tara d-differenza, ma tkunx taf il-vjaġġ tiegħek u bħalma l-petturi jara tpinġija li pinġa 10 snin ilu llum il-ġurnata. Naħseb ħajara differenza fit-teknika. Il-differenza li forsi il-materjal tagħna jqum ħafna aktar flus biex iżommu miegħek fis-sens biex tirrekordjah. Mentri il-pettur kol m'għandu bżonn paletta u l-kwadru. U bħala tenur anke aktar mi għaddi żmien aktar tuwa esperjenza u ovvjament nitla' barra, nistudja ġifieri ħafna jħasbu li speċjalment fil-klassiku ma tistax taqbad u tkanta u taqta' u hekk bħalma jiġi li jagħmlu fil-pop. Il-klassiku li tibqa' tistudjah fa' Joseph Calleja jgħid il-kantant klassiku huwa bħal atleta, irid jibqa' dejjem jitrenja. Bħat teknoloġija. Eżatt, titibqa' taġġurna ruħek titibqa' titrenja ma' atleta, atleta x'jagħmel dejjem jipperfezzjona ruħu. U fil-klassiku dejjem hemm lok ta' perfezzjoni u ta' improvement. U hija xi ħaġa sabiħa li tkompli tistudja wkoll għax inti bla xejn. Ma titgħażinx. Il-knowledge tiegħek ukoll jiżdied. Ma titgħażinx. Se nalqu din intervista. Jiena ringrazzjak tal-li l-qajt il-programm tiegħek. Il-ħin jgħaddi. Jgħaddi malajr. Jiena kellma l-ġurament ngħid. Ma qsamt magħna l-esperjenza tiegħek. Nipprova ngħid affarijiet differenti wkoll minn programmi ora x'aħna drabi nirrepetu ċerti affarijiet, imma pprova ngħid affarijiet forsi ma ngħidhom xi soltu fuq television. Ningrazzjak ħafna tal-li ġejt. U se nalqu din intervista. Waħda minn dawk il-klassiċi ngħid. Naħseb waħda mill-isbaħ. Melodi qatt inkitbu. Ekku. L-Ave Marija ta' xogħol. Ave Marija. Niddedikawha dak kollha l-morda li qed jarawna u l-anzjani. Grazzi miġġiet ilek u kif qalilna wkoll ta' jeb Aldo Busuttil se nagħqu din l-intervista. Nirgħassakom ta' li segwejtu il-programm Local Angle fl-aħħar nofs siegħa ser nintaqgħu ma' artisti ieħor f'omek.